Xi konna tfal imqarba, ma ċettajnix xini inklużjoni. Is-Sahara qalbitna ġo pupazzi, irridu noqdu tmiem il-ġimgħa kollha. Sakemm blajnuna ta' Ferry Puffle, nitalmu xi tkun inklużjoni. Ibqaw ma natul dan il-vjaġġ, fil-waħal ta' natu Puffle Town. Hello tfal, nilqawkom għall-ewwel programm mis-sensiela Puffle Town. Jiena Puffle Ferry. U jiena Ronnie. Ronnie huwa il-gwardjan tal-foresta sabiħa tagħna hawnhekk ġewwa Puffle Town. Imnalla jkun huwa xi frankali ħafna xogħol lili għax kieku wara kemm ikolli nagħmel iżjed maġija jiena ġo din il-foresta għax it-tfal kollha mqarbin li għandna hawnhekk. Għandna tnejn dal-waqt jarawhom kieku taf kemm iħabtuna, imma bil-mod il-mod qegħdin jitalmu wkoll kif iġibu ruhom tajjeb. Filmhom waħdax nagħmlu hawnhekk l-ewwel ħaġa. Hawnhekk. Qed tisma'hom? Qed tisma'hom? Diġà bdew. Hawnhekk għandkom tkunu tafu hawnhekk jiġu l-aktar tfal imqarbin. Ekku, ġewwa Puffle Town. Jiġifieri ma tux tiġu intom ukoll, eh? Bid-delivery ġejnaw. Iva? Intom min intom eżatt? Kont sarajdlek xaffar jiddaw, l-ewwel ħaġa isma' ent li għattajt imqareb. Inti li tajt jiena? Mela inti għalfejn ġejtaw, sinjal li kont imqareb? Ma tiġru hekk sew. Jien jisimni Larry, all right? U jiena Harry. Tafu kif ġejtu, għalfejn ġejtu, x'għamiltu? Kif spiċċajtu ġo Puffle Town? ħanajdlek jien, kif spiċċajna. Għajli, Harry, Kien hemm waħda Sahara. U għax aħna konna naqra mhux imqarbin ta'. Naqrekku, fuq tagħna. Eżatt. U dil-Ferry ġid kella wons bħal tiegħek. Bħal Qedna dik? daqqa fuq rasna u ġejna pupazzi. Qed tara l-bakketta maġika x'saħħa għandha, jiġifieri jien. Tiegħek bil-batri taħdem. Bil-batri, le dika taħdem b'maġija speċjali. Jiġifieri jien għalkemm intom tfal imqarbin xorta waħda permezz ta' din il-bakketta maġika nista' nibdilkom fit-tfal bravi. Le, mhumx għalissa, eh? Għajdulhom x'iridu jagħmlu l-ewwel, mhux naqbdu nbidlu lil daw il-pupazzi hekk, kif ġibu laħaq. Issa l-ewwel tridu tibdew tmorru l-iskola, Minn din il-ġimgħa importanti li tibdew tmorru l-iskola u wara l-iskola tagħmlu bħat-tfal iċkejknin li qegħdin isegwuna tajjeb. Wara Jiena l-iskola. għust imur l-iskola x'nintaqa' mal-ħbieb. Iva, u inti għalfejn Larry tieħu pjaċir tmur l-iskola. Għax fil-vantaġġ kemm inkantaw nagħmlu storbju. Toqgħodu tagħmlu l-istorbju tkantaw fil-van qed tisma' Mhux Ronnie. tab xejn ġilaw, eh? Hekk sew ġifieri toqgħod tagħmel l-istorbju biex tqajjem in-nies? Ħasra d-driver imqajjem ikun. Insomma, ġiri. Ħares ma kienx imqajjem id-driver? Għax konna l-problemi. Ma jena kienu ħab fil-vannot inkanta. U għandek ħbieb l-iskola Larry. Għandi, wata, għandi Għandek. U kif tmur mal-ħbib tiegħek waqt il- Bil-va! Mhux kif tmur jaħasra kif timxi magħhom u kif jimxu miegħek. Naqab qarqaċ tidher intux. Hekk jisru. Kif t-nnim xie ġaffarijiet daw b'sajja? biex timxi. Dintul da. Biex timxi. Ġifieri kif tmur ġifieri, kif tmur magħhom, kif iġġib ruħek. Kif iġġib ruħek, Proset, ekku, Harry. proset, Għajdu, Harry. spjegalu. Qed tara jaħasra Harry kemm hu tifel tajjeb. Li Hekk tajt irid, ħasra. Harry. Bis-serjetà. Għax jiena ma kulħadd hekk nitkellem u l-kulħadd ngħid jaħasra xeħlew. Int minna kek ġifiri. Le fil-verità bil-maġija ġiet ukoll kif inhi. Għax jiena wkoll bħalkom U inti ġismek kont daqsxejn tfajla mqarqċa u bil-maġija tagħha. Is-Sahara nexxilha tibdil. U inti jismek Ferry Trafil? Ferry Puffle xi trafilu. Puffil. All right. Ferry Puffle. Għalfa jgħidu l-ek Ferry Puffil. Għax hawnhekk jiena ngħix fil-foresta ta' Puffle Town. Allura peress li ngħix hawnhekk isimha magħha Puffle Town, Ferry Puffle. Inti eżatt għalfejn jismek Larry. Għaxak sambaw Larry. Għax hekk semmewk Larry. U Kont qed tgħidilna. jien nħobb namel il-ġel.
Tħobb tagħmel ġel. Jidher Ħanara ħanħossu ftit dal-ġel. Għala ma tħabrux, Le, mhux ħanħarbatulek, mhux u kieku stess inħarbatulek jiena bil-bakketta mhux kollox nista' nerġa' nagħmel f'postu, Leri. Mela. Tajjeb, Għajdilna daqsxejn, kont qed tgħidilna kif tmur l-iskola mal-ħbib tiegħek u waqt il-ħin tal-kolazzjon x'toqgħodu tajdu, Fuq in-nies. Fuq in-nies toqgħdu tajdu waqt il-ħin tal-kolazzjon. Le, mhux sew, din oħra, Aħna taf namlu, najdu fejmurna fil-weekend. Proset. U xrajna fuq il-television. Xrajtu fuq il-television. X'għadu taraw fuq il-television? X'tippreferi? Jiena cartoons. Cartoons top taraw inti Leri. Jena, Eħe. ma tawlilin minna. Laqwa li titgħallem. L-importanti li dejjem titgħallem, importanti li Xi ħaġa tajba. jkunu programmi adattati għalikom. U it-tfal, mela. Leri. Mela. Ħanejdilkom sena. Jew tal-cowboys. Tit ngħidilkom x'namlu. Nħobb Leri u nara Harry. tal-cowboys. Top tara tal-cowboys, dak mhux tajbin għalik tax inti għadek żgħir biex tara daw l-affarijiet. All right, mela ma ngħidlek narax. x'namlu Nara biex anki tal-Zorro. intom titalmu. Ronnie, il-gwardjan tal-foresta tagħna tgħid kemm iħobb jagħmel crafts u vera jinqal għal daw l-affarijiet. Mela ħej taf għal-min, għax aħna għandek kun taf. Eħe. Li għal-kamina jisimni Harry u da jismu Larry. Aħna n-ħabib tagħna, ta' Eħe. Ma jismu Barry. Berry. U xħat ieħor fejja bħalissa. Fej qiegħed Berry? Barry jgħad ġewwa. Mela ħanajdlek x'ħan nagħmlu, ħammur ifittex il-beri. Inġibu miegħi u nagħmlu naqra crafts. Dak Nagħmlu ħab jagħmel hekk. craft. Nagħmlu Mintom, hekk, mela. issa ħuħsibhom u wara li jibdew iġibu ruħhom tajjeb. Isma' Ferri Pufil. Għajdli, Pafil. Pafil, dak naqra maċċa, xe? Berry. Ija. Inti jekk titkellem fuq il-ħabib tiegħek naqra ma' xejn. Għax mhux jagħtaw, allura nistana. fuq il-ħbib tagħna. Ħanejdlek. Għax mhux jagħtaw titkellem hekk allura rabja miegħu Ronnie. Larry u Barry jġildu ħafna. Iridu jibdew iġibu ruħhom tajjeb, ħudhom ġewwa u għajdulhom jaħslu l-platti, issa wara li kilna. Mela, ma naqsulx il-platti. Ekse, xej jagħtu daqqatit lili Eżatt. wkoll. U inti X'nagħmel? tkun Berry tagħmel il-craft. Tagħtu daqqatit lili. Tlaqna? tajjeb? Naħsan il-platti. Ekku, Tlaqna ħanamlu crafts. Tela. Larry! Kif jagħmel da? Hello, Fred. Nilqaw kamal waqt naħra. Il-waqna tal-crafts. Kif aħna beri? Jien, okej. U int? Iltqajna, mhux ħażin. Mhux ħażin. Issa li qalu li inti. X'inhuwa? Se nagħmlu Ħanamlu ara, qed taraħ qudiemek. Żgur, mela. Taf x'inhu dak? Aha. Dak huwa minion Ek, bravu. pencil holder. Eżatt, aħna bil-Malti ngħidulu kontenitur għall-absijiet. U hija xi ħaġek. Eżatt, mela, Ġanna bżonn. li qalu li intu l-aktar wet kreattiv, vera? Użom. Għalek għazenna lilek, mela, Ma ngowwux. ma tgorx, u l-importanti ma tgorx. X'taħsbu? Mela, ara, għanna bżonn affarijiet sempliċi. Kartonċina blu, kartonċina bajda, waħda safra u waħda żgħira sewda. Issa ngħidilkom sa nagħmlu bihom, riga, lapis, tab, tont, Ta' perfect. issa ngħidlek bil-mod. Taġġilx. Roll, ovvjament vojt, Wata l-kartun. U jammurru. le, ma morrum kien. Irrid nagħmlu għal-ewwel, u l-imqas importanti jkun bla ponta, Ajwa, importanti xin kallu tistaw tweġġaw. Ek, proset, Berry. U kolla, Kollan? Iva, Għawaj. kolla f'daqqa. Kollu f'daqqa. Nibdew? Kollu f'daqqa najdu. Klaqna hi. Tlaqna. Mela, naqbdu ir-roll u dan namluħ fuq il-kartonċina is-safra. Nieħdu d-daqs Aha. u nħallulu biċċa il-barra, iġviri it-tul ta' dan ir-roll u nofsu. Bejn wieħed u ieħor, naqtaw bil-lapis, nużaw ir-riga, naqtaw hemm, Aha. hekk, imbagħad naqtawha
Issa jina diġa tajta minħabba l-ħin li għanna limitat ħafna, eh? Mux jekku, għawna kollox jekk. Jekin jafas, Jafas. Naqbdu l-kolla. Għalissa zaqqi jattafas. Iva, x'għandek mela? Għandi naqra l-ġuħ. Għadek ma kielċi ġifiri. Mux ħabba li kell ta' ferri pafil. La. Mela, nitfaw naqra kolla. Nitfaw naqra kolla mux ħazine. Għaxin kella ma teħlilnix. Aha. Kollu sew. Mela. Importanti ma taqtux il-mejda, xin kellu għattabsuwa. Prosit. Fil-fatt, taħt il-mejda, biex ħadd ma jgerger mbagħad, nitfaw xi ħaġa. Għaxi bieċa gazzetta. Eżatt. Jew karta ħażina. Eżatt, unkunu nistgħu naħdmu bil-kwiet. Ara kweħħilnieh. Issa kull ma nagħmlu il-parti ta' fuq dik li ħallejna żejda. Tiftakar għadna li rridu ħallu parti daqs nofs ir-roll żejda, qed tarawha, naqtawha. Daqs ċentimetru kull waħda. ċentimetru bot kull waħda. Sattar tar-roll. Fimtek. Kam tinqara għajnt. Ux vera? Kreattiv, jħanajdlek. Mej għat id-dab. Għalek ġibtek miħaj. Ħalli tkun stata tal-lem u koll. Ma, għajna assistentajja btaħan għajtek. Imbat naqbdu dawn, il-frilli. Li għamilna li tajna, daħlu għom il-ġewa. Nimbuttawhom il-ġewa u nafsuhom biex il-kolla teħel marrol. Bħal-manda mal-libsa u fil-pafil. Bħal-mandu Harry. Ma xaru. Ma xaru. Għax dak kollu frilli xaru. Ux vera. Ejja, vera. Għara bat mux tajdlu sa tikxifnix, Le, ma tarax s-rajdu Kollu s- lejja. Lejja għajdu. Le, għara ma tajdlux, għaddalek tikxifnix. Alright. Laqqa sadan. Laqqa sada. Alright. Inti fil-kas għajdlu, ma tajdlux li għatlek jienu. Alright. Najdu li għaklient. Le, tajdlux li għatlek jien. Alright, sorry. Kem id-dum biex tifhem. Alright. Issa naqbdu il-kartoċina l-blu Aha. u naqtaw biċċa kwadra. Alright. Qed tara bħal din. Ħalli nagħmluha il-qiegħ. Qed tara? Nitfaw il-kolla mal-qiegħ tar-roll Aha. u nwaħluha Mużak. b'sajem U ħallu għatin xef u sewa. nħalluha tinxef sew ekku. Kalla jisfu għandar iħ. Eżatt. Qed tara kemm int bravu. Ma- Kemm int kapaċi, U dik il-kolla vera twaħħal. Twaħħal ħafna. U għad najdlek. Dat jelsu bajja wkoll. Ejja. Issa Min ġabba dik il-kolla? naqbdu biċ-ċoħra Sari pafil? blu. Naqbdu biċ-ċoħra mill-kartonċina l-blu Aha. u naqtaw it-tul tad-dawra. Taf għalfejn? Fejn? Id-dawra tar-roll. Ħalli namlu. Il-qalziet. Eżatt, tara. Inti ħanejlek vera tinqala. Yeah. Tifimni għall-ewwel. Ejwa. Iġviri naraw li għandna t-tul Aha. tiegħu Aha. u naqtaw daqs isu terz tar-roll. Inwaħlu it-truf bil-kolla. Għajli, ġara, għajli, Skuza li naqra. ġara. Għabadni kojlis. Mur malajru, mur, imma d-dumx, għax għodu jistennew kien kella. Ħajqani Mur malajr, ejja, id-dumx. Ra naqra u koll, x'paċenzja jrid ikollok. Berri! Bat niflaxxi għada. Liex, mur flaxja, x'tiflaxja da? Ekk, għal-muk. Titkun bil-aqal, tal għallu l-aktar wieħed bil-aqal, inti minnom? Min bilaq? Mela mur flaxja. Għabi għaxin ikulli ġaħallik wahdek. Le, mur flaxja l-ewwel, ma tarġej, ejja. Id-dumx, id-dumx. Melek kamilna il-parti tisfel ukoll. Raġa. Berri, flaxjajt? Prosit, ejja. Għamilna l-parti tisfel, it-tara, issa namlu lajn. Tinqala l-kolla ma tantx twaħlilna jisu. Da, xejmi tajba il-kolla. Vera, nbidlu għarridu. Mela, Issa nġib bigat nittiċa. ċaġib, Il-kolla. minn fej? Bigat nittiċa. Lalli ma xtatek. Tata kolla ej? La, għalli tkun tajba. Tajba, U tajba. twaħħal. Twaħħal. Issa namlu lajn ta' dal-minjen? U xek. Aha. Għalanna kull darba, Issa naraw. Mela, irdu naqbdu it-tap. it-tap it-tont. Aha. U bieħ, namlu ċirku fil-kartonċina l-bajda. Namlu ċirku, ek, Aha. u naqtawħ. Naqtajni f'diġa.
ċirku jisu fej pafil. Għaddik tonda. Imma dik ftit ikbar naħseb minn daċ-ċirku. U insomma. Bejnietna, Ara ma tmux tikxifni kull ma ngħidlek. La, sambat najdila għada. Le, tajdili x'qed ngħidlek. Għalfej. Għax inkella tkun tafu. U niġi fi trabil. Mela, araw, dan inwaħluh. Qudiem biex nagħmlu lajn tal-minjen. Naqbdu nagħmlu ċirku iżgħar. Tas jett Issa- nistħajlu? Għal xejn ma rridx eħlilna jisu dan. Le, u. Le, ta. U Nitfgħu naqra oħra kollha. Teħu waħda tejpint. Ħanitfgħu naqra oħra kollha, ha, forsi ma tafx kif. Le, u xej. Teħu waħda Forsi. tejpint. Asma minn. Issa naqbdu nagħmlu ċirku ton żgħir bil-kartonċina s-sewda biex nagħmlu ejja ħanara kemm taf. Il-nuċċari. Le, il-ħabba tal-għajn l-ewwel. Il-ħabba tal-għaj. Ekku. Isma' rajt tal-feri inti. La, somma biex ma tarajist. Ara kif titkellem, għax hekk tisimgħek. Tajdilix ta. Le, mhux se ngħidilha. Mbagħad najdila jien. Le, tgħidilix. Le. Ara fejna. Nalikom jaħasra. Jaw mux qed teħlilkom. Le, ara ġabet naqra kollha sew wara. Kiku għat l-lesti xaħġa ta' tissir bil-kwit jaħasra. Jaħasra, kiku- Immet nieħu gost sabik beri li qed tieħu l-interess fil-craft. X'għandek tgħidilha issa? X'għandek tgħidilha? Najdila? Alright. Għax Roni. Eħe, Roni xamer. kellu bżon xi ħaġa tonda. Eħe, U għalli għajja. xini? Għalli għax kelli bżonn xi ħaġa tonda. U għalli biex ngħid lilek tiġi. Tonda flima sens imma. Biex jimmarka rajnijaj. Biex jimmarka. Kamizzi Għax inti kbiwa. ikollok ħafna tappijiet għalek għalli. Iva, mela, xina Mhux vera. nfaddalhom it-tappijiet. Eżatt. Mela. Issa tal-aħħar, ok, mela ok. naqbdu namlu fil-dik is-sewda, mela fil-kartonċina s-sewda namlu linja, hekk, Eżatt, ġej. linja oħra daqs ċentimetru bot, Eżattux. Jiena smajtkom tajtu. Linja oħra daqs ċentimetru bot. U stajnik. mela irdu namlu żewġ linji ġviri daqs ċentimetru bot u fin-nofs namlu il-ċirku b'dat tapp it-tont. Sewa, ħalli namlu, x'ħan namlu? Tiċ niprofa nala il Prova waħħala inti xinti forsi aktar delikata minn kolla ħan niprofa jien issa. fidejk. Il-bakketta biex taxxa illum insejta warajja. Beri, ara naqra. Namlu għax ħaġa hekk, tara kif tiġi. Namlu linja, daqs ċentimetru bot, naħa oħra, mimduda, imbagħad namlu ċirku fin-nofs. U namlu ċirku iżgħar. Qed taraħ u naqtawh ukoll. Din x'ħadd tiġi di? Il-nuċċari. Prosit, kemmu bravu, Beri, Kont taf Ekku. inti. Taf kemm napprezza jekk tħalli li nara monitor. Iva, Attitulek? Anzi. Bideja, ma nistax nara. Bideja. Feri, tista' twaħħaluli. Ek joġbok. Aħjan nizab parasut. Aħna isma' qed niprofa. Issa jaħasra mhux aħjar ħallejtuni mal-borma lili. Issa, Beri, Beri. ħanejlek x'namlu. Ah. Sakemm issa il-Feri Pafil twaħħal in-nuċċali aħna naw het list. Imorru biex taħseb. Imma naħdu snack. Imma U naħdu ħallu snack. għaw, tiprofa twaħlu, għal kollha mhux qed taħdem. Għot waħlu X'taħseb? inti. Niprofa waħlu ta' edha, Oma. niprofa. Ħares. Għajdli, Nistamu nagħmel toilet. mura mill raġa qabdek. Mura mill tojli tu. Ok. Jaħamur nara l-borba, mhux jaħaraq kollox. Fidejk, Feri Pafil. Fidejja, niprofa. Imma grazzi, ju. naħseb iktar ħajkolli kollha ma' idejja. Toqgħodx tinkwita eħel magħha. Feri. Jekk jibqa' jekk xi ftit kollu tista' tagħmel raġel ma' rasek. Iva, minnu. Le. Feri Pafil, ma naħsibx li jekk irid jiġi, imma ġi naqra stunat dej liħor. Berri, oġbokx. Le xej. Bux intkom, ġejtu tajdu li għandkom bżonn il-kolla. Ma naħsibx naqqala l-crafts, darboħra ma nġibukx maħna. Ejja naddu għal-parti li jmiss. Il-minjen li għamilt jien nisbaħ. U issa tfal ħanaddu għal-rokna tal-kurzitajiet. Intom għad kelkom xie kurzita l-eri u ħeri. Dajjem, Għajdu li ftit, għajdu li. per eżempju, nixtieq nkun naf
xikun hemm ġewwa fit-television. Eħe. Sa niftħu wieħed, trid? Sa nipruvaw, u xi darba tiħ xi Troni kontet niċċajta jaħasra. Master. Il-kurzitajiet imma xi kultant jikluna minn ġewwa u veru, jiena inħobb nagħmel dik id-daqsxejn ta' riċerka u illum Ma jeklu ħanitkellmu. lejlek. Illum ħanitkellmu. Obdi daqsxejn Leri issa xina noqgħod nitħaqlek imma mbagħad wara noqgħod nirrabja jeklu ta' lejlek ikunu kienu xi ħaġa ħalwa. Qed jipprova jinġib issa. Mhux vera tipprova jinġib, jiġbor ġieħu, Leri. Titkellem. Jina d-għar, kalli. X'intom tajdu hemm? X'intom tajdu? Telqitni. Telqita kala, xattela, għajjarta? Xattela. Intelek, Leri. Il-girlfriend. Il-girlfriend, mill inti għandek girlfriend min jisima Kellu, katrajta. kellu, sa mandux. Mandix. Xieġrana? Għax kon għadin niklu pasta. U x'għamlet li? U jien kaspiċċajti għaj kil taħħa. Allura eksew. Allura Issa eksew. tijak. U batarrax jekalli għabti toħra. Toqgħod tgħid għalija li żaqqiqa Lerri, doqgħod tgħid li ferry muffin u ferry truffle, flok ferry puffle, u mbagħad inti kilt il-pasta, L-lumna jgħatlek ferri ċafil. Ferry ċafil għal xiex? Għax għetna dak daqra bċafalsa. Nista' nagħmel ir-rokna tal-kurzitajiet jiena. Aħjar tibda ta' Tafu fuq ix ħanitkellmu Lerri u Harry. Illum ħanitkellmu fuq il-mammiferi tal-baħar. Mamma jiferi tal-baħġinu. Ħanitkellmu fuq id-denfili, Harry u Lerry. Tafu li fid-dinja jeżistu 36 speċi differenti ta' denfili. Taf xinu den fil ewwel ħaġa? Ktib? Li jem. Kellna ktieb ukoll id-denfil vera niftakru jiena, kellna. Jibba niftakru xemma nismoħħu. Imma propja x'inhu denfil u fejn jinsab? Delfin huwa speċi ta' insett. Insett? Le? Għajdu naqra Ronni Asmeċ, x'inhu. għajdu naqqa ħeri inti, fejn u ftit. Jien nafxie u dan fil-najdlek ferri eppa fil. Għajdli, għalmenu għala sew Harry, bravo Harry, għajdli. Ħanajdlek. Għajdli. Dan fil huwa speċi ta' ħuta kbira. Eħe, Li ta' f'komunità. f'komunità? Iġifiri fi grupp. Ma tajċu weħeda. Vera, vera, vera. U taf xi kemm il-sinna jkollha id-denfil. U s-samara jilaqat t-tawa ġoħal u d-delfin. Inti kemm għandek snin, Inti f'kemm eżempju, għandek? Lerri, kemm Nara, għandek inti iftaħ għoddom, ħallek. għoddomlu, waħda. Għasaddu snin da? Fejja tal-għodu snin bis-serjetajja. U mux bil-fors ma jkollu snin jaħasra daqs kem jiekol ċikkulata għal xejn ngħidlu jiena li dik jkun mhux ħafna tajba l-sninu. Taf kemm tagħmlilkom ħażin lilkom it-tfal iċ-ċikkulata barra li tkun qed tiklilkom sninkom minn ġewwa tistgħu tispiċċaw bħal Lerri bla snin imma Allura tijak kif ma waqawlek? Għax jiena brava, jiena kemm nista' noqgħod lura ma nħux ċikkulata. Laqqa xej, jina nista' nikgarantixxi dan. Mhux vera. Lejli, ma tqux ħelu ta' xejn. All right, all right. Fil-verità, tfal bħalkom. Tieħu l-ħelu lilhom. Mbagħad flaxija titfakom taħt l-imħadda u l-għada jisparixxu. Skonti bil-maġija ma nafx. Bil-maġija u bil-bakketta maġika, mhux għax inkun kiltom jien imma kif bil-forsi tridu twaħlu fija li nikola jien iċ-ċikkulata. Tider. U kieku stess jiena ħafna ikbar minnkom Lerri u Harry. U żgur m'għandix dubju. Billi nieħu xi biċċa kultant intkom għadkom tfal tridu tibżgħu għal sninkom kemm jista' jkun u tieklu affarijiet bnini bħal pereżempju tixorbu l-ħalib ħalli jagħtikom Jiena taf kemm min il-kalċju nħobbu l-ħalib. Jiena nħobbu l-ħalib. Vera, tu ħafna? Li Għal-kolazzjon? kelli nħobb ħalib tal-banana. Tafu Lerri u Harry li bniedem bħalna għandu 32 sinna mentri id-denfil għandu madwar 100 sinna? Mitzinna x'jagħmel bihom da? Xek taqalu waħda jkollu oħra. Il-waħda jkollu. Mit waħda. Mux tal-li hekk, tal-li huma jisimaw ħafna aktar mill-bnedmin u għandhom vista u smieħ ħafna aktar tajba minna. Jiġifieri jekk xi darba nkunu qed nomu jkun hemm denfil mill-ewwel jinduna bina. Għax jisma' ħafna, jara ħafna u jisma' ħafna aktar minna żgur, Harry. Ma mhux bħali għax dolu dut kaħħalt mal-koxxa tal-bib tal-kamra tal-banju. X'ġralek mela, Lerri? Għax għomt impeċpeċu fid-dlam u ma bdejċ nara. Għax mux id dawl.
Għax ma bdejx nara switch. Fil-verità, id-denfil għandu ftit mill-verità, għaliex id-denfil qatt ma jorqod Ġifiri kompletament. inta t-sak li id-denfil. Le, mux għed naħdilek għal xiex, imma id-denfil qatt ma jorqod kompletament, parti minn moħħu tibqa' mqajma u Larry għandu ħabta jagħmilha din għax minn għalik li jkun raqat u ma jkun raqat xejn. Mela l-kontra tijak ħanajdlek da. Eħe, mela jinorqod ħafna min Għax jisima. moħħok għad ma jkun imqajjem. Iva, gustus, ek tkellima lil Ferri Larry, Puffil inti. Larry. Ejja, Ferri Puffil dak biex jeċċajta ta' Mux sew titkellem hekk, eh? Ħalli għajn, xe kellonek għaw pupazzi għaj. U żgur, u naħseb dirrata li sejrin b'dan ir-ritmu hekk ħatibqgħu pupazzi għal dejjem, naħseb il-bakketta mhux ħanitfala aktar maġija biex taħdmilkom. Ħatibda titfal għal-gas. Issa naraw, skont ikun jaqbil li iżjed. Ferri Puffil. Il-gas jaqbillek zgur bil-gas. Mux aħjar naddu issa biex nalqu. X'taħseb? Ekku, Għax sar aħjar. il-ħin u daw issa irdu jmorru jkomplu x-xogħol tal-iskola. Ekku, ejjew nagħlqu l-programm flimkien. Għax kemm għandu homework jien. Ux, Ferri Puffil, tista' tiġi tajni, please? Nejnek, għandek bżonn lajnuna Harry għal homework. Aha. X'għandek illum suġġetti għajdli? Għandi math, science u Malti. U mela met science u Malti nejnek żgura xi tlieta mhux ħażin fihom. U Ronnie jkun jista' jgħinek fuq tista' tgħidha is-suġġetti lili? l-oħra. Larry, lilek ħanejnek ukoll Iva. Jien għandu l-PE. PE, pi aħjar nejnu jien naħseb. mhux vera kisu milli ngħinu jien, għax X'taħseb, jkolli Larry? biżejjed Irrid x'nagħmel. namel cartwheel għaltli. Cartwheel. Kartu laqa diffiċli, ma niprofaw. Ifimni, f'dak il-każ aħjar tagħmilha ma' Ronnie vera, għax jiena Ma tafx tagħmilha cartwheel. qatt ma provajta salmuni fil-każ. Okej, issa mbagħad nagħmlu għatli ta' Il-handstand ġili provajt. Imma qatt ma rnexxiel, ovvjament. Imma provata. Larry, qed tara xi ġralek issa qed titħaqbija. Waqa. Cause I love you like the fool. Rajtu għet jiprofa jinġabar issa. Imma mhux ħajinġabar taw ħantiħ kastik illum, għax verament. Ewwejja ħaqu kastik. ħanibdew bil-kastigi. Larry, illum ta' veru ħaqek kastik. Ilek ġurnata taqbad I miegħi. believe in miracles. Take along your succeeding. Laqas. Laqas, m'intix ħatinġabar illum. Naħseb vera bħadden fili. Tista tgħidli x'tgħidli, imma llum m'intix ħatinġabar Larry, ħajkolli intik kastik. U bil-bakketta maġika tiegħi illum ser nagħtik kastik li inti Aj, ma minn ħeja, tal-għadx li li ta' Le, Harry, inti tifel bravu, jikiku Larry ħasra jkun bħalek mandi xejn minnu. Imma Larry, daqxejn imqarqax mux ħażin, allura llum il-kastik tal-lum ħajkun, Larry. Li minn flok pupazz jiena ħanibdlek ftiġiġa. Nitħassru issa. Xamil. għandu bajda. Għandu bajdaw. Ħalli. Tajjeb ħafna l-kolazzjon, konna bil-lista l-għada. Ħalli ftit ieħor. Inħalli Għandu ftit. oħra. Għatibit il-bajt. Larry, għatibit il-bajt. X'taħsbu tfal inħalli hekk tiġi ġew nerġa' naqilbu f'pupazz. Ejna il-programm, Tinsiex li tfal irdu jikkomunikaw miegħu permezz tal-email li qed jaraw miktuba fuq l-iskrin. Eżatt, issa jgħidulek. Jgħidulek jekk ma jirdux nerġgħu nibdluh f'pupazz jew inkella jibqa' xtiġiġa. U miskina titħassru. Jew inkella, isma' jista' jibgħatu wkoll. Jista' jibgħatu ittra wkoll. Ekku, fuq Bil-posta. l-indirizz li qegħdin jaraw miktub hemmhekk tfal dejjem blajnuna tal-ġenituri tagħkom. L-ewwel nistaqsu l-ġenituri jew il-min jieħu ħsiebkom, u mbagħad tibagħtu littra jew l-email f'dak li qegħdin taraw fuq l-iskrin. Ejja, ħanaqu Nagħmlu l-programm, l-programm ħalli ndaħlu fil-kien. fil-gallinar, għaw fil-kamra tas-sodda. Gallinar! Il-kamra tas-sodda rrid ngħid ejja ħalal. Narawkom il-programm li jmiss tfal, kunu magħna.